Il-Fondazzjoni Valletta 2018 ingħatat ir-rikonoxximent Melina Mercuri mill-Kummissjoni Ewropea. Dan il-premju jingħata lill-bliet kapitali li jkunu ssodisfaw il-kriterji stipulati mill-Kummissjoni tal-Kultura li jinkludu fost oħrajn li l-ħidma lejn it-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura tkun twassal għal iktar investiment fil-kultura u biex il-familji jkollhom aċċess u interess ikbar lejn dan il-qasam. U bekk il-kultura ma teqpax titqies bħala xi ħaġa tal-ftit. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn kienet ikkomunikata l-aħbar ta' sodisfazzjon kien spjegat kif dan ir-rikonoxximent fisser ukoll premju ta' €1,500,000 li l-Fondazzjoni tista' tinvestihom fil-proġett kulturali tagħha. Il-panel li evalwa x-xogħol li sar mill-Fondazzjoni f'aħħar il-preparazzjonijiet li saru f'dawn l-aħħar 4 snin u l-isforzi biex il-proġett tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura jsir b'mod holistiku. Dan fil-waqt li rrimarka li l-ħidma qiegħda on track. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Jason McAuliffe innota b'sodisfazzjon kif il-panel ħass li l-programm infassal minn V18 iħeġġeġ il-partiċipazzjoni taċ-ċittadini, b'mod partikolari permezz ta' kumpaniji edukattivi u programmi ta' taħriġ. Il-Kummissjoni qed tittina ċertifikat sabiħ ħafna, mod speċjali fuq 3 affarijiet importanti ħafna. L-inklużjoni taċ-ċittadini, allura l-kapaċità u l-udjenzi u l-kultura aċċessibbli għal kulħadd, imma wkoll is-sostenibilità tal-legat f'dak kollu li ħamlu. Programm qawwi ta' dimensjoni Ewropea, programm kulturali, programm li jinkwadra wkoll reġjuni differenti f'Malta, mhux biss il-Belt Valletta inkluż Għawdex, u mbagħad fuq kollox is-sostenibilità illi wara l-2018 il-programm huwa b'saħħtu bissejjed biex iħalli legat. Il-panel jinnota wkoll inħolqu mal-140 post tax-xogħol marbuta direttament mal-kultura li huma fuq kollox sostenibbli anke wara l-2018. Ir-rikonoxximent kien diskritt mill-Ministru għall-Kultura u imboniċi bħala riżultat eċċellenti li juri li ntlaħqu l-kriterji għolin tal-Kummissjoni Ewropea. Bonici rikonoxxa li l-Fondazzjoni V18 qed tilħaq il-miri li imponejna aħna stess fuqna nfusna. Jiġifieri li t-titlu ta' Kapitali Ewropea tal-Kultura jkun unura l Malta u Għawdex kollha bil-partiċipazzjoni ta' kulħadd f'ħidma kollettiva.